L-investigaturi li qed jaħdmu fuq il-każ ta' Nicolette Girshi għadhom qed jippruvaw jistabbilixxu l-aħħar movimenti tal-Irlandiż Edward Johnston e kif sa issa għadu mhux ċar x'kien seħħ id-delitt u kif il-barran irnexxielu jidħol fuq ġewwa tal-appartament tal-eks sieħba tiegħu. Net News għandu informazzjoni li tikkonferma kif il-pulizija provaw jirrikorru għal kameras ta' CCTV li hemm fiż-żona għalkemm dawn huma prattikament ineżistenti minħabba l-maġġoranza ta' triq fejn hemm l-appartament ta' Girshi fis-Swatar għada letteralment sit ta' kostruzzjoni b'xogħlijiet għaddejjin fuq kull naħa ta' triq. Dan l-istazzjoni huwa informati li anke fuq naħa ta' ġewwa tal-blokka m'hemm ebda kameras tas-sigurtà. Fuq barra tal-appartament il-pulizija ma sabux sinjali ta' żgass, lanqas mhu ċar kemm dam l-Irlandiż fuq ġewwa ma Girshi qabel seħħ id-delitt. Ħdejn il-katavru instabu żewġ skieken. Intant il-pulizija qed jinvestigaw il-bodycams tal-uffiċjali li kkonfrontaw lill-Irlandiż f'Pacheville wara Lukanda Hilton. Rapporti qed jindikaw li dak kollu li ġara fit-tliet sigħat ta' negozjati mal-pulizija ġie irrekordjat. Iżda parti l-isparatura kif żviluppat l-enfasi primarja tibqa' fuq il-mod kif ġew indirizzati r-rapporti persistenti li saru minn Nicolette Girshi, rapporti mal-pulizija li kienu ilhom isiru minn April, iżda li l-pulizija kienu qed jarawhom bħala ta' riskju baxx. Imbagħad il-biża' ta' Nicolette Girshi eskalat meta Johnston irritorna Malta nhar il-ħamis li għadda. Dwar dan il-pulizija ma għamlu xejn. Għall-investigaturi tagħna kif anke stabbilit il-vittma stess, it was a low risk case. Isem Edward Johnston fil-passat kien marbut ma' każ ta' teddida ta' bomba fi Glasgow u anke każ separati li fih ikkonfronta l-pulizija f'Liverpool, anke dakinhar barma falsa.